Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi jibqa' jisħaq li l-pożizzjoni tiegħu dwar il-vot ta' nhar il-ħamis fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja hija dik li kienet nhar il-Ħadd li għadda. Nhar il-Ħadd waqt laqgħa politika f'Ħażebbuġ, Gonzi qal li jrid li tinstab soluzzjoni fit-tul għall-kriżi tal-gvern tiegħu illi tippermettilu jibqa' jmexxi bla problemi sa tmiem il-leġislatura. Mistoqsi jekk Franco Dabona jastieni u r-riżultat ikun ta' voti indaqs dan jagħtix iċ-ċarezza li talab għaliha, Gonzi qal biss illi se jibqa' jsostni fuq dak illi qal il-Ħadd. Minix sa nispekula, assolutament, u l-ispekulazzjonijiet inħallihom għal ħadd ieħor mhux xogħli. Jien il-ħadd li għadda tkellim ċar, il-parametri tiegħi huma dawk ċari għal kulħadd u sa nieqpa' magħhom. Għall-Prim Ministru Lawrence Gonzi il-kwistjoni kollha tal-kriżi tal-gvern tiegħu mhijiex dwar Franco Debono, iżda dwar l-Oppożizzjoni Laburista. Mistoqsi dwar jekk hu se jilqa' talba li saritlu sabiex jirriżenja, Gonzi wieġeb hekk. Franco Debono bieraħ flaxija reġa' saħaq li għandek terfa' responsabilità u tirriżenja. X'inhi x'huma kumment? Risposta tiegħi li l-kwistjoni kollha hija mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Intom issaqsu fuq Franco Debono, jien insaqsi fuq Joseph Muscat. Gonzi jisħaq li l-kwistjoni bħalissa mhijiex Franco Debono. L-ixju bħalissa mhuwiex Franco Debono. Dwar il-laqgħa li kellu ma' Franco Debono nhar il-Ħadd, Gonzi ma ċaħadx li talab lil Debono jiffirma karta li lest li ma jaqlax iktar inkwiet u ma jastakolax it-tmexxija tiegħu sal-aħħar ta' din il-leġislatura. Iżda konferma li l-laqgħa ma waslet għall-ebda żviluppi. Nikkonferma nerġa' li saret il-laqgħa mal-Onorevoli Debono u li kellna diskussjoni kordjali bejnietna, l-eżitu ma kienx hemm tagħha.